L-ewwel ta' Mejju 2004, Malta flimkien ma' 9 pajjiżi oħra ssieħbet fl-Unjoni Ewropea. Dan wara mixja twila, negozjati ibsin u referendum missielet b'kampanja qalila mill-Partit Laburista kontra li Malta tieħu posta mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Fit-8 ta' Marzu 2003 l-poplu Malti vvota f'referendum nazzjonali fejn 54% ivvotaw favur sħubija fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-mexxej Laburista Alfred Sant qal li l-partnership rebaħ u qal li l-uniku riżultat li jorbot hu dak ta' elezzjoni ġenerali. Dan wassal biex dakinhar stess li tħabbar ir-riżultat ta' referendum il-Prim Ministru Edi Fenekadami sejjaħ elezzjoni ġenerali li kkonfermat ir-rieda tal-poplu Malti li jsieħeb fl-Unjoni Ewropea. 15-il sena wara, l-aqal tal-politika tal-Partit Nazzjonalista u tal-eluf li appoġġjaw din id-direzzjoni ingħataw raġun hekk kif l-appoġġ għas-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea illum hu ta' 81% skont l-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometer. Net News f'dawn l-aħħar jiem staqsa lil nies x'jaħsbu mis-sħubija ta' Malta 15-il sena wara. Naħseb pożittiva hawnx. Kieku ma naħsibx li l-partit li ieħor bidel il-ferm anke fuq kif għandna nħarsu lejn l-Unjoni Ewropea. U naħseb li aħna żgħar hija importanti ħafna għalina. Għall-ħarż ma tħannix fiha ħej. Kieku kiluna irranġajna mhux ruħna u min ma qabelx magħha issa jfaħħarha. Naħseb li tajba jienu. Qabel kienet ħażin, issa saret tajba. Fiha tajba l-ħażinu. Naħseb minna x'idhirlek. Naħseb li aħjaru. Jiena toġobni ġifieri m'għandix xinkerge. Naħseb li hu tajjeb hu. Mhux hekk. Hemm it-tajjeb u mal-ħażin ukoll minna. Hemm xogħol ġam bit-tajjeb u mal-ħażin. Tittiżenu, hemm fejn morna tajjeb, hemm fejn morna ħażin. Fimni, l-Unjoni Ewropea l ħaġa kienet ta' avvanz ħafna għal pajjiżna. Ħadna ħafna benefiċċji. Mbagħad fiha l-negattiv tagħha wkoll. Kun hemm ċertu idejat differenti, speċjalment li rigwardjaw il-valuri. Jiena naħseb li kull ġiex partiti ħasbu fiha. Konna nagwadanjaw ħafna iktar affarijiet. Għax wieħed kien jgħid tajba ħafna, wieħed kien jgħid inqas tajba. Naħseb kieku inna naqdes ġiet. Konna neħdu iktar hu.